Fil-finali ta' St. James Hospital Super Cup tal-irġiel 30 edizzjoni iltaqgħu Gzira Athleta kontra Hibernians. Hawnhekk kellna xi tibdil mill-formazzjonijiet li ż-żewġ timijiet ippreżentaw fit-Tazza Indipendenza meta ta' kienar it-tim tal-Athleta kienu rebħu 61 għal 49. Fil-fatt tat-tim tal-Hibs in-novità kienet il-plejer William Alberg li huma kwistaw mill-Antillukson u d-debut tal-plejer Amerikan tagħhom Chandler Rowe. Minnaħa tagħhom it-tim tal-Athleta kellhom in-nuqqas tal-Captain Peter Schulz li weġġa' fil-finali tat-Tazza Indipendenza u postu ħadu l-plejer Luka Stefanovic. It-tim tal-Hibs kellhom bidu tajjeb bil-punti tal-akkwist tagħhom Alberg flimkien ma' David Buġejja u marru 10-2 minn fuq. It-tim tal-Athleta rrispondew permezz ta' Matthew Guder flimkien ma' Nathan Xwieleb, però l-ewwel sessjoni ntemmet b'vantaġġ komdu għal Paulisti 21-9. It-tim tal-Hibs fetħu vantaġġ ta' 14 punt fil-ftuħ tat-tieni perjodu 25-11. Hawnhekk kellna remonta tajba min-naħa tat-Champions fosthom bit-3-pointers ta' Matthew Guder flimkien ma' Nathan Xwieleb biex huma wasslu sa basket il-bot mill-avversarji 25-27. Hibs reġgħu rkupraw għamlu 6 punti minn ar-risposta, però punti min-naħa ta' Guder flimkien mal-plejer Milos Novakovic raw lit-tim tal-Athleta jippareġġjaw il-partita sal-intervall 33-33. Fit-tieni taqsima l-Athleta fetħu tajjeb bit-3-pointer ta' Xwieleb biex marru punt minn fuq. Il-Hibs reġgħu ħadu l-vantaġġ grazzi għal punti tal-Amerikan Rowe flimkien ma' Antonaxa u marru basket minn fuq 42-40. L-Athleta però reġgħu ħadu l-vantaġġ bit-3-pointer ta' Sean Paċ, però t-tim tal-Hibs irrispondew permezz ta' David Buġejja u Alberg għalkemm iċ-Champions żammew vantaġġ ta' punt fi tmiem is-sessjoni 49-48. Fl-aħħar taqsima mbagħad iż-żewġ timijiet bdew jirrispondu lil xulxin bit-tim tal-Hibs jirnexxielhom jiftħu vantaġġ ta' 4 punti wara basket ta' Evan Demchesen. It-tim tal-Athleta kellhom risposta permezz tal-Amerikan Ian Tizen, però kienu t-tim tal-Hibs li żammew il-vantaġġ 66-58. Naraw issa kif spiċċa din il-finali. 61 għall-Athleta li qed jiddefendu, 65 għall-Hibs li qegħdin jattakkaw bħalissa permezz ta' Zaq Vasovic. Hekk kif huwa faul fuq l-attakk min-naħa anzi huwa faul min-naħa ta' Nathan Xwieleb illi jispiċċa barra proprju bil-ħames faul. U floku jidħol jilab Sean Gallia u l-Hibs jagħmlu bidla wkoll jidħol jilab l-Amerikan Chandler Rowe minn flok is-Serb Ivan Demchezen. Tu 5 sekondi. Jarġa' jibda l-lob. It-tim tal-Hibs erba' minn fuq jattakkaw. Matijevic jissikka jipprova l-ballun jiġi fawljat. Free shots għal plejer Malti Serb nistgħu ngħidulu issa ilu żmien għaw Malta. Il-player Matijevic, però l-Athleta Marko Matijevic, għat-tim tal-Hibs, il-rebiħa tal-knockout tal-istaġuni li għadda, il-balluna għal-ġewwa, il-tim tal-Hibs 5 minn fuq. Hekk kif il-kapten tal-tim tal-Hibs, Marko Matijevic, għandu wkoll it-tieni ballun. Għalih, bl-istil tiegħu tal-ballun oli fil-free shots u jagħmlu wkoll. U l-Hibs jiftħu vantaġġ ta' 6 punti fuq l-avversarji. Hibernians 67, Athleta 61. L-Athleta permezz ta' Matthew Guder jattakkaw għandhom inqas minn 2 minuti biex iġibu d-distak u jerfu t-tieni unur tagħhom tal-istaġun. Inaqqas id-distak Matthew Guder bit 12 punt tiegħu 63 għat-tim tal-Athleta. Il-Hibs bil-ballun permezz ta' Buġejja għandu qudiemu lil Sean Gallia. Buġejja jibqa' jżomm il-ballun. Jipprova jinfetu jiġi fawljat, qabżu l-kwota t-tim tal-Athleta għandhom ix-xots, it-tim tal-Hibs. L-Athleta jridu joqgħdu attenti meta jirregalaw propju il-free shots lill-plejers avversarji il għaliex hekk jagħmlu l-ballun jarġgħu jitbedu minnhom. Il-vantaġġ bħalissa tagħhom huwa ta' 4 punti tat-tim ta' Raħal Ġdid jista' jikber issa għal David Buġejja li għandu 15-il punt hekk jagħmilhom it-tnejn isir it-top scorer tat-tim tiegħu bi 17-il punt. Mela, David Buġejja bl-ewwel ballun. Għat-tim tal-Hibernians. Illi jagħmlu jilħaq lil sieħbu William Alberg 16-il punt. Però iktar importanti jiftaħ vantaġġ ta' 5 punti għat-tim tal-Hibs. David Buġejja, it-tieni ballun għalih. U jagħmlu wkoll. Top scorer tal-logħba u l-Hibs 6 minn fuq. Naraw ir-risposta min-naħa tat-tim tal-Athleta. Matthew Guder fadal minuta u nofs. Għal tmiem il-partita. Partita kontrollata mir referis Bernard Vassallo, Kamil Dvorniksak u Ivi Sasebic, il-3-pointer minnaħa ta' Connell Crossland ma jitħolġu ma' tim tal-Hibs permezz ta' Buġejja. Jippruvaw jikkalmaw il-partita bil-vantaġġ li għandhom.
Buġeja jibqa jżomm il-ballun f'nofs il-kord. Sakemm jaħli l-ħin tal-possess għat-tim tiegħu, fadallhom 10 sekondi possess it-tim tal-Hibs. Buġeja jibqa sejret il-ballun lura. Il-ballun issa lil Vazovic li ma jagħmlux, il-Hibs jieħdu l-possess tal-ballun u jarġgħu jażlu l-possess. It-tim tal-Hibs fadal 55 sekonda. Buġeja bil-ballun. Kuntent iżomm il-possess, jipprova l-ballun u ma jagħmlux l-atleta joħorġu bil-ballun permezz ta' Guder. Irridu jġibu 6 punti. Guder jagħti l-ballun lejn il-ġemp, jipprova 3-pointer Sean Pace u jagħmlu. Inaqqas id-distak min-nofs Sean Pace. Markar personali issa għalihom biex jippruvaw jisirqu l-ballun mal-arkem jista' jkun. Alberg juhu l-ballun għat-tim tal-Hibs. Alberg is-sikkat ikollu jqassam il-ballun il-qoddim. Lil Matijevic, Matijevic l-Alberg fadal 25 sekonda biex tispiċċa l-partita. Huwa il-plejer Vazovic bil-ballun. Vazovic jibqa' jżomm il-ballun għat-tim tal-Hibs. Idawru Matijevic lill-Alberg jipprova tripla ma jagħmilhiex. L-atleta jieħdu bil-ballun, il-ballun imur barra. U mat-tim tal-atleta li fadallhom 11 sekonda biex jagħmlu 3 pointer u jsalvaw il-partita. U l-coach serb tagħhom Saša Dimitrijevic jgħajjad l-aħħar timeout tat-tim tiegħu ovvjament biex jisalva l-partita. Jibda l-ballun Sean Pace. Għat-tim tal-atleta, il-champions ranjanti. Jibdi issa il-ballun. And il-player Thiessen, Thiessen il-ballun lil-Pace, Pace lil-Connell Crossland li jfalli, li jagħmel il-3-pointer imur barra, bl-aħħar 3 sekondi, it-tim tal-Hibs jieħdu l-ballun u il-coach Mario Tabone jgħajjed l-aħħar timeout ovvjament biex jibdew il-ballun 3 kwarti ta' kort il fuq u jerbħu l-partita. Alberg bil-ballun għat-tim tal-Hibs. Jibda issa. Il-ballun lill-plejer Chandler Rowe jażlu illi jżombu l-possess tal-ballun tispiċċa l-logħba. Hibernians huma r-rebbieħa tas-Super Cup tal-Irġiel kif għamlu n-nisa qabilhom propju meta qelbu lit-tim tal-atleta bl-iskor ta' 69 għal 66. U issa tiġi l-preżentazzjoni tas-Super St. James Hospital Super Cup tal-Irġiel is-segretarju Ġenerali tal-NBA Joseph Muscat jippreżenta t-tazza lill-kapten tat-tim tal-Hibs Marko Matijevic. Hekk kif it-tim tar-raħal ġdid jiċċelebraw ir-rebħ tal-ewwel unur tagħhom għal dana l-istaġun u jżommu t-tazza illi rebħu l-istaġun illi għadda.